Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għadu kontra l-emendi proposti mill-Gvern brabta mal-liġi tal-IVF tibdilet li ser jagħtu l-opportunità lil aktar koppji sabiex inislu l-ulied u jsiru ġenituri. F'intervista fuq Radio 101, Adrian Delija evidentament wera l-insensittività li għandu l-Partit Nazzjonalista lejn koppja minn kull erba' li għal raġuni medika ma jistax ikollhom it-tfal. Dan hekk kif għall-kap nazzjonalista kull minnu favur dawn l-emendi fil-liġi tal-IVF huwa kontra l-ħajja. B'reazzjoni għal dan fi stqarrija, il-Partit Laburista fisser din id-dikjarazzjoni bħala waħda insensittiva għall-aħħar lejn dawn il-koppji li apparti milli huma favur il-ħajja jinsabu qaċċana sabiex jitlu fis-seħħ dawn l-emendi proposti ħalli bekk ikunu jistgħu jgħixu l-esperjenza ta' ġenitur. Minkejja Adrian Delija u l-partit tiegħu huma għal kollox kontra dawn l-emendi proposti, anke kontra dawk imresqa mid-deputati tagħhom stess. Sa issa ħadd mhuwa jifhem il-pożizzjoni li ħall-Partit Nazzjonalista brabta ma' din il-liġi li ser tkun qed taffettwa għall-aħjar il-ġejjini ta' mijiet ta' persuni li jixtiequ jsiru ġenituri. L-oppożizzjoni qawwija għal dawn l-emendi turi biċ-ċar kemm għall-Partit Nazzjonalista kull min qed jesperjenza l-infertilità għandu jiġi mċaħħad milli jingħata mezzi oħra alternattivi sabiex isir ġenitur. Prova ċara ta' dan huwa lura fl-2012, meta Gvern Nazzjonalista xtara l-apparat tal-apposta sabiex jibda jsir l-IVF. Iżda dan il-makkinarju ġdid fjamant baqa' mantuża qatt, bil-konsegwenza li spiċċa għadda żmien minn fuqu u kellu jintrema. U fl-istess waqt ċaħħat lil numru ta' koppji li minħabba li ma kellhomx il-mezzi biex jagħmlu dan it-trattament barra minn Malta ma setgħux isiru ġenituri. Fi stqarrija l-Partit Laburista saħaq li kull minn nhar it-tlieta ser jivvota favur din il-liġi huwa tassew favur il-ħajja. Sa dan it-tant fl-istess intervista, Adrian Delija prova jpinġi lil Malta bħala pajjiż li jinsab fi stat ta' miżerja u li t-titjib fl-ekonomija qed iseħħ kawża ta' żieda fil-popolazzjoni. Li qed jiżdied huwa il-popolazzjoni. Mela dan it-tkattir qed jiġi mhux għax qed nipproduċu iktar il-produttività imma x'ġejjin iktar nies. Brabta ma l-isem ħażin li qed jagħmlu l-Ewroparlamentari Nazzjonalisti mal-ogħla istituzzjonijiet Ewropej, Adrian Delija ma jqis dan it-tfigħ ta' tajn bħala ħażin, iżda għalih dawn huma azzjonijiet il juru kemm il-Partit Nazzjonalista tassew iħobb lil Malta.